L-aħħar kwarta tal-programm Net Live, grazzi ħafna tal-li qegħdin issegwuna. Il-bieraħ ħarġet l-aħbar illi Dun Anton Tewma se jkun ir-raj spirituali l-ġdid tal-Gżira Awċija u fil-fatt illejla Dun Anton Tewma jinsab magħna f'kollegament dirett permezz ta' Skype. Insellimlek. Nisellem lilek u lit-telespettaturi kollha. Grazzi ħafna tal-li lqajt l-istedina ta' Net Live, unur li nilqgħuk magħna għal din l-ewwel intervista tiegħek fuq dan l-istazzjon. Qabel xejn, Dun Anton, xi tfisser għalik din il-ħatra li inti issa minn hawn il-qudiem se tibda f'din it-triq fit-tmexxija tad-Dijoċesi ta' Għawdex, xi tfisser għalik? Naħseb hemm diversi livelli biex nirrispondi din il-mistoqsija. Naħseb fuq livell verament personali, individwali, għalija tfisser għotja iktar sħiħa. Jiena sissa dejjem provajt nagħti li l-nifsi jekk skont il-sejħa li l-mulej għamilli bħala saċerdot. Però naħseb illi din is-sejħa u xek biex inkun raj u biex jisu mhux biss napprofondixxi ftit iktar is-sens ta' qadi tiegħi ma wkoll biex inwessa il-perspettiva, ġifieri min huma dawk li jien irid naqdi, allura titlob minni għotja iktar totali, iktar sħiħa. Ġifieri jiena konxju li jekk il-ħin forsi li kien tiegħi kien ta' ċertu ammont issa ser jonqos iżjed. U dan nagħmlu bil-qalb anki jekk b'konsapevolezza li se nitlef xi ħaġa. Ġifieri fuq dak il-livell. Fuq il-livell li ieħor hekk speċi iktar qisu tax se jiġri, speċi xi tfisser għalija li nkun raj, li nkun magħżul biex inmexxi d-dijoċesi hekk inħoss li għandi għalfejn inrod ħajr lill-Alla ta' dan l-att ta' fiduċja kbir li hu qiegħed jagħmel fija permezz tal-Knisja, permezz ta' saċerdoti sħabi, kif ukoll permezz tan-nies, permezz tal-poplu ta' Alla, dawk li aħna ngħidulhom lajċi. Hekk inħoss li hija responsabilità kbira li jiena rrid inġorr hekk quddiem Alla u quddiem kull bniedem li jiena imsejjaħ biex naqdi biex inwettaq mill-aħjar li nista' din il-missjoni, din is-sejħa li l-mulej qed jagħmilli. Nistaqsik, kif ġejt infurmat il-mument meta qalulek jew tarfulek illi se tkun inti s-suċċessur ta' Monsinjur Mario Grech, tiftakru dak il-mument? Niftakru kif, jiġifieri niftakar it-telefonata li waslet min-nunzjatura u sinċerament jien ħatqata b'mod sinċir ngħidha, jiġifieri jisu kien hemm xi ħjiel, jisu kien hemm xi għajdut, ma sinċerament ma kontx naħseb li fil-fatt nista' niġi msejjaħ jien. U imbagħad l-għada mort nitkellem man-nunzju hekk u talabni jiġifieri ngħidlu iva. Però insomma jiena sraqtlu ftit ħin biex inkun nista' naħsibha u niddeċiedi. Imbagħad wara li tlabt ftit u x'ismu jiġifieri ħsibt ftit sewwa iddeċidejt li ngħid iva għal din is-sejħa. Min kienet l-ewwel persuna li samt miegħu jew magħha din l-aħbar, Dun Anton? Kombinazzjoni kont qiegħed niekol id-dar, jien kont għadni mur niekol id-dar u ommi semet li nitkellem bit-Taljan u għalkemm ma tifhimx imma il-fatt li rat wiċċi jinbidel indunat li ġrat xi ħaġa. U staqsitni u kelli ngħidilha. Mela, ħan semmalek ftit. Parti żgħira tal-messaġġ li wassal il-bieraħ Monsignor of Mario Grech fil-ċerimonja li saret f'Tapino. Ħan nisimgħu flimkien minuta kollox, u mbagħad inkomplu bl-intervista. Tajjeb ħafna. L-aħbar li Dun Anton huwa issa id-disa isqof ta' din id-dijoċesi maħbuba tagħna qed tingħata quddiem xbija tant għażiża għalina tal-Madonna Tapino li għadha kif waslet lura l-bieraħ minn xogħol ta' restawr. Kienet xewqa tiegħi fid-dejre mal-isqof maħtur li din il-komunikazzjoni issejr fid-dar ta' Marija u mhux il-Kurja. Xtaqt li dan id-don jingħatalna waqt li l-Knisja tkun miġbura flimkien ma' Marija. Għax li lien mill-kuntest ta' Knisja li titlob il-barra mill-qafas spiritwali l-uffiċċju tal-isqof
ftit jagħmel sens. Barra minn hekk, miġburin quddiem il-Madonna ta' Pino it-trofew tal-Knisja Fawdex. Jiena irrid inqiegħed lill-Isqof il-ġdejd taħt il-ħarsien materni ta' Marija. Kejf minn dan il-kwadru Marija ma teda qatt tlissem l-istedina minn qalbi nawguralek Għażiż Anton li matul l-episkopat tiegħek taħraq il-sienek issejħilna biex permezz ta' Marija aħna naslu għand Ġesu. Mela Don Anton, hemmhekk segwejna flimkien parti żgħira minn dan il-messaġġ li wassal il-bieraħ l-Isqof Grek fis-Santwarju ta' Pinu. Jien xtaqt nistaqsik, kif tara inti illi ser tinbidel ħajtek issa, għaliex ovvjament dan huwa rwol illi rikjedi ħafna u ħafna xogħol fid-djoċesi ta' Għawdex u fost il-parroċċi kollha Għawċin. Naħseb din hija waħda mill-iktar affarijiet illi f'dawn is-sigħat tkun qed taħseb fuq għaliex hija bidla li inti ħadpoġġi fuqek responsabilità kbira wkoll. Ekku. L-ewwel qed tixtieq verament inrott ħajr pubblikament lil Monsignor Isqof Mario Grek, mhux biss ta' dak id-diskors sabiħ li għamel ma wkoll u fuq kollox ta' tmexxija lija f'dawn is-snin ta' djoċesi tagħna illi m'għaddiċ u xek bħal kull tmexxija oħra m'għaddiċ minn żminijiet faċli. Ġifieri l-eċċellenza tiegħu Mario Grek bl-aqal tiegħu, bl-erf tiegħu verament irnexxielu jagħti impostazzjoni, jagħti idea ta' knisja dejjem iktar ta' wara l-konċilju. Jiġifieri dejjem iktar knisja evanġelika, knisja mibnija fuq il-valuri tal-Vanġelu. Hekk fuq il-mistoqsija l-oħra sintendi tibda naħseb li ħajti qed tinbidel forsi mingħajr lanqas jien stess qiegħed ninduna kejf. Però meta nieqaf naħseb, meta jkolli ċans nieqaf naħseb għax ma tantx għandi ċans nieqaf naħseb bħalissa, ninduna li fuq kollox xek għalkemm fuq livell ta' ħinijiet ta' xogħol ma nħoss li se tinbidel ħafna għaliex jiena dejjem ħdiemt fit-tul, ġifieri minn filgħodu kmieni sa filgħaxija fit-tard. Però naħseb li l-intensità tax-xogħol u naħseb il-varjetà tal-issues, tal-diffikultajiet, ma mhux biss imma anke tal-proposti, naħseb li se tkun ħafna differenti, se jkun hemm varjetà kbir. Jiena li nixtieq ħaġa waħda biss li kif dejjem għamilt u kif dejjem kont jiena nħoss li jiena trabbejt, kbirt, formajt ruħi qalb in-nies, fost in-nies, fost il-ħaddiema b'mod partikolari, ġifieri nħossni ġej minn familja ta' ħaddiema u jien ukoll ħaddiem, ġifieri u din hija kuntent biha. U ħaddiem ġifieri mhux biss tal-moħħ ma wkoll tal-għid sal-ġurnata tal-lum, ġifieri jiena sa ftit ilu ġifieri kont għadni naħdem bidejja, sintendi meta jkolli l-ċans kont niddedika ħin matul il-ġimgħa biex x-xogħol li jkun hawn bżonn isir hawnhekk fis-sijud tal-familja nagħmlu bidejja. U jiena dan nagħmlu u qed ngħidu mhux biftaħir assolutament, imma ngħidu sempliċement għax inħoss li dan lili ipoġġina ħafna qrib tal-bniedem, tan-nies. X'inħoss li jekk il-Vanġelu jinqata' mill-bniedem, jekk il-kelma tal-Knisja tinqata' min-nies, nibdew nisparaw fl-ajru u x'hekk ma nolqtu lil ħadd. Għamilek l-aħħar mistoqsija nkunu nistgħu nagħlqu hawnhekk din l-intervista Don Anton. Kieku jkolli nsaqsik se tkun il-missjoni ewlenija tal-Isqof il-ġdid. Xi ħaġa li inti qed tikkunsidra bħala priorità fit-tmexxija tad-djoċesi? Jiena ġifieri għaddi ma nistax għaddi m'iniex kapaċi ngħid isma' l-missjoni tiegħi ser tkun hekk, m'iniex kapaċi ngħid, però nista' ngħidu illi dak li ser nagħmel issa jew fi żmien li ġej fi żmien qarib. Dak li se nagħmel issa huwa li noqgħod bi kwieti nieqaf, anzi mhux nieqaf, niġri d-djoċesi kollha, immur kemm jista' jkun f'kull kantuniera ta' djoċesi, mhux biss tal-Knisja, imma anki tal-Gżira ta' Għawdex biex nisma'. Jiena rrid nitgħallem, jiena rrid ikolli iktar il-polz, mhux jien waħdi taf flimkien mas-saċerdoti nixtieq li l-Knisja ikollha dejjem iktar il-polz tal-bniedem.
tan-nies għax jekk il-Knisja ħidbiet mill-bniedem verament ikunu qegħdin nittradixxu l-istess missjoni tal-inkarnazzjoni, ġifieri ta' Alla li jsir bniedem. Alla sar bniedem biex ikun fost il-bnedmin, qalb il-bnedmin, tant jidħol fihom li sar wieħed minna biex ikun jista' mbagħad jerfa'na. Ringrazzjawk ħafna Don Anton tal-li kont magħna. Ovvjament issa jmiss il-konsagrazzjoni wkoll, Ġifieri nimmaġina li qed taħdmu fuq data jekk mhux diġà għandkom. Għadha mhix deċiża imma nkunu nistgħu nħabbru iktar il qudiem. Tajjeb wis. Grazzi ħafna Don Anton li kont magħna llejla. Grazzi, insellem lilek u lit-telespettaturi kollha. Grazzi u jitolbu għalija, please, jitolbu għalija. Grazzi. Grazzi ħafna Don Anton, pjaċir tagħna li kont magħna llejla. Kif stajtu taraw karattru l-immens u ta' ispirazzjoni wkoll. Wieħed tajjeb jixtar il-kliem illi għalilna llejla Don Anton Tewma li hemm ħafna wieħed jixrob minn dan il-kliem illi wassal fl-intervista tiegħu. Grazzi ħafna, ringrazzjah minn qalbi li jaċċetta l-istedina ta' NetLive għal din l-intervista.